Daħlet fit-tieni jum tagħha l-maratona ġbir ta' fondi ta' 60 siegħa bl-isem Oħloq Bisima, maratona li ddaħħalna fil-21 edizzjoni. Bil-flus li se jinġabru se tkun attrezzata klinika li nbniet is-sena l-oħra bil-fondi tan-nies matul il-maratoni sabiex jgħinu lil-fqar kollha li jiġu bżonn lajnuna. Proġett ieħor li qed isir u li jinbnew djar fil-Filippini għal familji fqar li qegħdin f'xifer li jispiċċaw bla dar u dawk li jgħixu fid-djar tal-kartun kif ukoll dawk li qegħdin bla saqaf fuq rashom. Qed isir ukoll proġett ieħor importanti dak li jingħataw l-edukazzjoni meħtieġa kif ħafna nsara ma jkunux eligibbli għaliha. Din il-maratona se tkun qed tixxandar fuq l-istazzjonijiet ewlenin fosthom Net Television. Il-pubbliku huwa mħeġġeġ li jipparteċipa billi jżur dar ta' San Giuseppe f'Santa Venera filwaqt li jagħti l-kontribut finanzjarju tiegħu. Il-maratona Oħloq Bisima tibqa' dejja sal-ħadd fil-għaxija.